Xit iż-żarbun, daqsxejn irtok, libsa mill-isbaħ, kot u jitlaq iċ-ċelebra kemm hemm bżonn. L-importanti jekk se tixrob issuqx. U jekk dan il-parir ma tieħdux il-konsegwenzi x'aktarx se jkunu tnejn. Jew inċident ikraħ jew xi multa ħarxa, dan għax fi żmien il-miliet se jkunu iktar spiss it-testijiet tan-nifs u l-ispezzjonijiet mill-pulizija. Il-ġimgħa filgħodu numru ta' entitajiet fosthom il-Korp tal-Pulizija, d-Dipartiment tas-Saħħa, dak tal-Protezzjoni Ċivili u oħrajn għas-sewqan ingħaqdu biex jippromovu messaġġ wieħed: Get a cab. Paula Vassallo, direttur tad-Dipartiment tal-Promozzjoni tas-Saħħa, tispjega aħjar il-messaġġ ta' din il-kampanja. Get a cab, get public transport li wieħed jew ħajsibu mezz alternattivi biex jasal id-dar. Jiġifieri jew wieħed jikri xi minibus, jew jista' jxib xi guest house, jew lukanda fejn ħajjoqgħod, jew inkella jkun hemm anki bniedem wieħed mill-grupp li ħajħorġu li dik il-ġurnata ma jixrobxu. Ħalli importanti nipproteġġu l-poplu Maltewawċi. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet intqal li x-xorb iwassal għal nuqqas ta' riflessi filwaqt li jħeġġeġ aktar veloċità u l-użu tal-mowbajl, fatturi li faċilment jistgħu iwasslu għal mewt. Intant dawn il-kampanji jidhru li ħallew il-frott tagħhom fl-aħħar 4 snin, kif ma kienx hemm ebda fatalità b'konnessjoni minn inċidenti ta' traffiku matul ix-xahar ta' Diċembru. F'sena fejn fatalitajiet kellna bil-bosta, ix-xewqa li jerġa' jiġri l-istess.